Lura l-programm għandi l-ħabib tagħna Matteos Grasso. Kif smajtuh qed jgħidilna x'inhu tajjeb u mhux tajjeb, però ma nallarmawx ruħna, importanti ħafna li tifhem ma nallarmawx ruħna. Matteos, għandi jien dejjem naħel mal-imbirek selli dimma xirritni wkoll biex bħala dieta lew. Mela, assolutament le, ġifieri għaw dieti ta' li huma vegetarian diets, pereżempju jgħidulhom illi ma jieħdux prodotti li huma ġejjin mill-annimali. U sabu ġifieri anke riżultati mill-aqwa. Għas-saħħa dak li jkun, anke l-apparenza ħatejna. Ġifieri jekk inti tagħżel dik il-ħajja, well and good. Però naraw l-estremitajiet ukoll. Ġifieri hemm min jagħmel vegetarian diet pereżempju u jkun underweight jew anorexic. Hemm min jagħmel dieti in inverted commas li jinkludu anke laħam u affarijiet u xorta huwa forsi xi ftit anorexic u underweight, ġifieri mhix kwistjoni ta' x'niekol, il-problema il-kwantità. U daqskemm hija l-kwantità importanti biex ma nżidux pis, hija importanti wkoll biex ma niġux underweight. Għaliex għax underweight kważi di tista' tkun daqsxejn xokkanti għan-nies. Hija aktar perikoluża f'ċertu okkażjonijiet milli tkun ftit overweight. Ajjeb, ġifieri mhux qed inqabbel underweight ma' obese għax it-tnejn huma perikolużi immens. Però ikolli nażel bej underweight u ftit overweight, dak minnu daqsxejn overweight huwa ħafna iktar b'saħħtu milli minnu underweight. Dik hija xi ħaġa l-importanti wasluha. X'qed nipprova ngħid? Li qed nipprova ngħid huwa illi inti tikol x'tikol il-preferenzi tiegħek tajjeb jiena min jien biex niġi hawn ngħidlek le ħikul hekk. Jiena min ħadd, ġifieri aħna hawnhekk biex nitkellmu biex nispjegaw daqsxejn. Aqbad stili li huma tajbin. Hemm kontroversi kemm trid. Hemm jgħidlek le suppost hu ħaxix biss għax sabu hekk u hekk. Hemm min jgħidlek illi isma' suppost hu laħam biss għax ibniedem magħmul jikkaċċja. Fil-verità sabu illi fi kwantitajiet kontrollati xejn mhu se joqtlok. U xejn ma jagħmellek mirakli, ġifieri. Jiena nfakkar in-numru tat-telefon tagħna 2805875 jekk tridu tingħadu tistaqsu xi ħaġa Matteos. Matteos, ġifieri dawk li jkunu qed jagħmlu d-dieta u jkollhom minna fil-lista tal-ikel ejja niftehmu hekk tajjeb. Daw ħajmutu bil-ġuħ. Jiena ma naħsibx. Tajjeb, ġifieri daw ħajqdu neqsin. Jien naf ma jistgħux jieklu ħafna hekk u hekk ma tafx inti. Pereżempju jiena. Jiena nħobb ħafna l-ġubun. Tajjeb. Xorta qed indaħħal naqra ġubun. Ġifieri mhux ħammut ġifieri dawk illi ħajamlu d-dieta, dawk illi jixtiequ jibdew sewwa. Jiena nemmen ħafna li persuna professjonali tista' tgħinek ħafna. Dik nemmen ħafna fiha u nista' ngħid li qed ngħixha. Però ħadħalluhom bil-ġuħ daw in-nies jiġifieri jien naf ma jkollhomx ikel biżżejjed għall-ġurnata kif. Jiena naħseb ikun hemm biżżejjed, imma ma nafx nagħlef idejk. Naħseb il-problema Margaret tibda minn pass qabel. Illi jekk aħna ħanaraw bħala xi ħaġa ta' ara nagħmel dal-perjodu hi sakemm pereżempju jkollu t-tix tat-tifla, jew sakemm jgħaddi dak il-praċett, jew jagħmel hekk, jew nagħmel hekk, u mbagħad nerġa' mmur għall-ħajja l-antika. Għax jekk naraw b'dak il-lenti, dik hija diġà ikkarigata s-sistema biex tfalli. Mela aħna ma rridux nagħmlu affarijiet estremi biex jaqduna għal dawk is-siġġimat, imbagħad nafu biżżejjed. Kemm ħandhom dejjem l-istess ħaġa jien niekol. Kemm ħandhom inħossni bil-ġuħ, jiena ħataqbiżli, u jiena forsi ħaniffanga u ħanisvolga darba l-dejjem. Irridu naraw bħala xi ħaġa illi inti biddilta b'tali mod li ħatkun iżomma għat-tul ta' żmien li qed tara quddiemek. Tieħu pjaċir tagħmilha jisir. Tieħu pjaċir tagħmilha, jiena ngħid saying. Jien anke meta nitkellem man-nies, ngħidilhom qatt tibdew xi ħaġa li m'intomx komdi biha. Full stop, laqqas tibdiex. Sib sistema li taħdem miegħek. Full stop, għaliex? Għax illum forsi għamilta għada għamilta pitada ħi ġibbajt. All right? U taqqa mhux qed ngħidu tieħu xi biċċa ħelwa dak it-tip ta' ċoċata. Taqqa qed ngħidu li tajt jiena ħi rebellajt daqshekk ġbajt minn issa l-qudiem dak kollu li kont qed nagħmel mhux ħanagħmel xejn minnu jew nagħmel vera ftit minnu. Jiena mnuni ħbieb il-Matteos nammiraħ għaliex jinġieli l-ewwel waħda minn dawk illi ngħidu Matteos waqgħid mhux tqum u tibqa' mixja. L-inkoraġġament kieku taf kemm itik boost. Anzi ma mil-xarija. Għaxu parti mill-ħajja. Għax ikun hawn ħafna ħanejdek. Jien nitkellem ħafna nies, taf in-nies kemm ifaxxu. Sewwa, imma pereżempju jgħidulek, mhux hekk ma nabatlux kieku qed jagħmel mhuwiex tal dik il-persuna. Għandna telefonata naħduha flimkien. Hello? Hello, ħanek, id-darba tal-tajt
Lloyd. Sewa, hi għajdilna. Għandi t-tlega daqsejru, jina għedha taħna familja kolla qawlijin. Okay. Waħda familja kolla ġejjajk. L-għabtet, dili ma jemnu riski minn mixedni, għoset l-affarijiet, ma ta' nuħuġ barra pastetti, patata, l-affarijiet ċerma niħu. Niħu ħeddi, per eżempju, għet niħu mil-kappatit, niħu dik rep, dik bil-kotta u għasejt per-sin, jgħu t-twiraxi. Jgħu mbissa l-mla bil-rep. Għaddi ċertu affarijiet, naqqat ħafna affarijiet, u ma jemnu mix, li għaddi kosa l-affarijiet, bħem il-għuġa ġa waħderuku, imma ċertu affarijiet ma għodu xibda, jgħidu minn imxin toqqanil, għalli kif nista mun nimxie nifsi maqtuħi. Senna xis. Kif nista jgħu fil-tul il-mot, imma minn nimxie ma tafxin xie fil-tul, taqqal nifsi għaddi. Ok. Sinjura, Għaddi, ħanajdlek xħanamlu jena u int, tajjeb? għaddi. Issa, minn mija jħa taqta, imma taqtax u ħalli n-numru tijak ma d-direttur tagħna. Mara, leħi. Tajjeb, un-bat inkellmu kwara. Għalli, jimmu bħajeda. Ma importax. All right? Għalli, tam li bjaċir sejdi s-saħja, għad bizzonna jnuna festa. Ħalli fi. Bisnata jeda. Ħalli fidejna. Issa, u mbagħad wara il-programm nikkuntattjawk, sinjura. Għalli. Ma titħalli n-numru ma d-direttur, tam? Għalli. All right. Grazzi ħafna. Għalli. Ciao, bye. Mela, Mattejos, taqbel ġifiri ma min jitlob, jinna f'morna niklu, sawa ġo restoran. Taqbel li najdulu biex jibdillu partijiet mill-li dak illi aħna se nordnaw taqbel maħħa. Mela, għalix le? Jew m'għandix nordna mill-ewwel. Ma nafx. Dependi, da jena jdu per eżempju jena ordnajt plat laħam. U normalment jgħidu l-lek jisma nġiblek chips, nġiblek patata max. Again, inti diġa għandek lażdiet mela nafu ħafna drabi bizzejiet illi chips hija iktar proċessata jżdula iktar affarijiet mill-patata, mela qoddax iktar attent, number one. Nafu wkoll illi għal-mod tal-kelma jekk ħajsaqsini jisma nġiblek għal-mod tal-kelma patata jew ħaxix. Il-ħaxix fih inqas kaloriji wkoll. Imma yet again, skont, ġifieri dak il-kelma skont hija xi ħaġa fundamentali f'dil ħaġa. Skont jiena x'kil dakinhar, skont jiena x'ħanikol dakinhar. Jiġifieri jekk jiena l-mod tal-kelma ma ħadx xejn patata. Allura dik il-ġurnata spiċċajt ma ħadx xejn karboidrati, alright, kull ma ħadd dik in-naqra laħam u xejn iktar in inverted commas, jiena m'għamilx sew għax ma kilx biżżejjed dakinhar. Kien ara kemm tajba, ġifieri mhix kwistjoni ta' dak l-ikel ħiera ma jfettillekx. Hemm ikel illi qatt mu sejjejnek, qatt. Imma ma jfissirx li għax il-carbohydrates, l-ġin, il-hops, iħaxnu inverted commas iktar minn ikel ieħor. Ifisser li m'għandhomx posthom. Għax jista' ikollhom posthom. Ħanej xi ħaġa tad-daħħa. Xi ħaġa li ftit jemnuni biha. Illi iktar minti attiv, mela iktar minti pereżempju xi footballer, tajjeb, iktar ma inti xi atleta, iktar għandek bżonn tiekol minn dawn l-affarijiet li qed ngħidu mela rossa, ġin, patata, frott. Għamil għeddi bis-serja da, inqasni u frotta, dak kif għandu ġismu hekk, jew ġisima hekk. Għamil training inxena. U biex tissostenja, maħx kif dawret li di, biex biex tkun kapaċi jissostni, emmi. Dak l-exercise tijak, iva, daw l-atleti jkollhom bżonn li jiklu biżżejjed karboidrati. Jiġifieri, mhux se ngħid le mela, ħanaqbad nikolla ġin u l-frott kemm ifett illi ħalli nsir isni atleta, mhux il-kwistjoni. Kwistjoni hija illi mhux li kelli l-problema. Il-problema tkun illi inti għal-livell ta' kemm qed tiċċaqlaq jew mhux tiċċaqlaq. Ekkux qed ikol iktar jew inqas jew rafli. Jiena naħseb Mattejos u nieħdu telefonat, jiena naħseb bħalma kien ħossu ġieħ ma nafx fejn imur għand it-tabib. Kikolli bżonn kif għattilna fil-bidu inti avukat imur għand avukat. Naħseb f'dan l-affarijiet għandna bżonn min jigwidana tajjeb xi professjonali bħalek tajjeb. Għandna telefonata naħduha flimkien. Hello? Hello. Wara nofsinhar it-tajjeb. Proset tal-programm qed nismakom, naħseb jiena xi daqsxejn differenti għax il-problema l-għandi qed underweight u ma nista' nitlab xejn. Ilu ftit ħarġ li l-gluten free li tajt il-ħobs u kollox u nżilt total loss. Qed nipprova nagħmel l-almu tiegħi unikol però qed narani flok ninżil. Solbok tajjat ftit, sinjura. Problema l-għandi. Għax qed underweight ħafna, ġifieri.
Imma qiegħed jigwidak xi ħadd sinjura. Le, ġifieri kellimt it-tabib u qalli normali li meta tiġi hekk għax taqleb id-dieta jiena fimni kont noqgħod attenta x'nikol biex ma neħxinx ngħid il-verità u kont kważi nikol ħobż biss. Ħobż biss u affarijiet daw l-affarijiet galletti u hekk issa dawk kelli naqta kollox u qed nieħu affarijiet ta' kważi l-ħobż ma nieħu xejn. Għalkemm qed nikol u hekk ma naħseb ma tantx tiggejnieh malaj u l-wejt u mbagħadux. Naħseb daqsxejn diffiċli jiena mbagħad għax qed ngħidlek qiegħda 44 kilos kull ma qiegħda, ġifieri għandi 54 years, kont 48 ġifieri qatt ma kont iktar però nżilt xi 4 kilos daqqa u sparixxejt issa. Tant qed niddejjaq jiena stess ġifieri tant kemm inqas għax hekk qed ngħid min hu mod u guldan min hu mod ieħor. Okay. Dik dan bħal xtaqt nixxerja magħkom għax min irid jonqos u min irid tella. Isma' jiena ma nafx hekk tixtieq xi tħalli n-numru tat-telefon mad-direttur tagħna nħallik fil-libertà. Però grazzi li qsamt l-esperjenza tajjeb, ifhimni kemm għadt li kont 48? Xi 47, 40 qatt ma kont, ħafna x'dejjem kont noqgħod attenta u nieħu affarijiet tad-dieta, però llum il-ġurnata kważi jiddispjaċini li ma kontx niekol għax ara xi ġrali issa. Le ma ġralek xejn, isma' tox tinkwieta żejjed. Jiena naħseb li l-importanti fil-ħajja jiġri x'jiġri. Tajjeb, irridu naċċettaw is-sitwazzjoni. Ija, ħatta bi kbira jisni għax inqas ħafna. Indunajt, sinjora. Però importanti li naċċettaw is-sitwazzjoni u rridu naħdmu għaliha, naħdmu magħha. Irridu ngħixu biha, irridu naċċettaw is-sitwazzjoni importanti. Nikol healthy issa tax nieħu l-laħam u hekk qabel ma kontx nikol kont traskurata fimni kont ngħidu hija l-ħobż jiġini tajjeb. Illum imma ħanejdlek ilu għal xi xarej issa li ġejtek, ġifieri bil-mod naħseb mhux se tiġib il-wejt malaj mbagħad. Jiena ma nifhimx daqshekk, sinjura, forsi ma tgħidx jistgħidlek xi ħaġa, però xarej huma xejn ta'. Ġifieri għad ftit ċans ukoll, ġifieri importanti sinjura naħseb jien fl-opinjoni tiegħi l-ewwel ħaġa li għandek tagħmel qed tgħid ħatta bi kbira, aċċetta. Taf kemm hawn bħalek? Ħafna. Jiġifieri ġurnata daqqa ta' ġifieri tiskanta taqbdek għax kont inħossni hekk dejjem żaqqitu ġani u hekk ma kontx ninduna. Bil-ġurnata għalli jaqtat iqal probabbli u vera imma jisek tħossok vojt ostra meta taqta il-ħobż tagħna tal-Malti dak l-affarijiet. Imma taf li qed tagħmel għal-ġid, sinjura. Puntu m'hemmx tagħmel. Mhux hekk u le ifhimni għax ma niklux ħobż ma jiġri xejn ta'. Le. Ġifieri. Ifhimni hawn xtieħu ma li qed tiddejjaqni għax isek tonqos ħafna mbagħad. Imma ejja, ħajkellmek ftit Mattejos u jekk titħalli n-numru, sinjura. All right, jiena ġast xerjajta. Grazzi mill-qalb li xerjajta. Grazzi ħafna. Segwina, bye. Mattejos. Kif qed tgħidu tajjeb ħafna intom ġifieri qasem xejn inżid illi kulħadd għandu l-issues tiegħu personali. U grazzi Alla kif ngħidu dejjem. Illum hawn ġifieri professjonisti hawn nutrizzjonisti u maġistrati mal-gvern. Hemm ċertu anke kundizzjonijiet mediċi illi l-aħjar li għak dietitian illi reġistrati mal-gvern daw ikunu jaħdmu iktar ma' ċertu kundizzjonijiet mediċi. Tajjeb li l-għajnuna qiegħda hawn. L-importanti l-għajnuna nfittxuha. U tibda kif qed ngħidu minn sempliċi telefonata, x'issa dak li jkun jgħidlek isma' inti m'intix tajdejja jew fil-każ tiegħek. Aħjar titkellem ma' dak jew mal ieħor. X'issa jew jgħidlek ma nistax ngħinek. Forsi inserta xi ħadd xejn iktar aggressiv. Imma neqqas tgħid diġà solvejt biċċa għax dak żgur li lebra. Mattej, għandna telefonata noħduha flimkien. Hello, għarnofsinhar tajjeb. L-ofsinar tajjeb bilkom ukoll. Ħanajlek jiena li kelli ċempilt ħankun onesta. Biex ngħid proset lilek tal-programm. Grazzi. U Mattejos. Kemm nieħu pjaċir nisimgħu u narah dik id-bistima fuq wiċċu. Kemm hu gustosu? ħafna. U n-nifsu iżommok tara u tinteressa ruħek dak li jkun qed jgħid. Proset tgħidlu keep it up. Qed jisimak, grazzi ħafna sinjura, qed jisimak Mattejos. Thank you. Grazzi, komplimenti għal-ġurnata tajba. Għandna komplimenti sbieħ hija verità. Ħammart li wiċċju. Hija tidher kemm taħmar bil-mod. Nassiguralk li kif kont bqaj. Mattejos, konna qed nitkellmu fuq restaurants u affarijiet. Ġieli tmur pereżempju u jsib ħafna minn itik appetizers tajjeb, jiġifieri inti qed tissuġġerixxi li jekk nieħdu l-appetizers u starters u nifqu hemm jien naf. Le, ara, mela kemm tajba, again, ta' skont, ġifieri jekk inti ħriġti kol fil-għaxija u taf li dakinhar kilt biżejjed u ma tix terġa' toqgħod tikol ħafna ikel.
automatikament ħatmur xi ħaġa żgħira. Però l-appetizers jistgħu jkunu tajnuna kbira lina f'liema sens. Ejja nkunu sinċiri Mattejos, ikunu tajbin ma tistax jisek ma. Ħanajdlek straight, waħda mill-ikbar żbalji kbar li nara u Malta hija li meta pereżempju jien ngħidu xi restorant inti ġiblek il-ħobs inqabel u l-butir. Illi inti wasalt bil-ġuħ, tajta xina ħanikol l-lum u għar nofsinar mela fil-ħodu nqot ħafifa. U tibda għarem, xifu dak il-ħobs, ibda, idlek bil-butir. Ġewa, idlek, ġewa. Meta kieku jaħasra inti minn flok ordinajt appetizer, u l-appetizer ordinajtu, mela dan, mux se jġiblek kem trid ħobs, għamma ta' ġibna oħra ħobs. Appetizer ordinajtu għandek li għandek, u tajtina ħat l-appetizer, jista diġa jifrankarek ħafna mill-kaloriji li inti stajt ħadd f'dak il-ħobs bil-butir u affarijiet oħra. Tendenza oħra pereżempju jaqbdu jagħmlu żejt fuq il-plattina, tbill, erġamel. Mhux qed ngħidu li ħadd tagħmelek ħadd teħxin ġumbum ta'. Imma bdaq xejn ħasra ħsieb. Naħseb hekk tagħmilha ta' kuljum le speċi ta'. Ma anke kieku ħadd appetizer illi jimliek u ħadd pjaċir bih. Ikun aħjar milli inti waqgħet għal dawk l-affarijiet. Ħalli mbagħad taf li jisma' ħanordna main course. Kiel xi ħaġa żgħira, forsi tal-fader żgħir ħaġa deżerta żgħira wkoll. Mux kollox free for all, imma nimxi ġast bl-update, għax l-update. Immisman, jista ġej is-sajf tajjeb, ġej is-sajf, kulħadd ġabdejna naħseb. Jien naf flaxija ħriġt mal-familja, anka timxi nara. Il-ġelat, allura ħanajdulu le fis-sajf aħna. Ma nistgħux niġu ġelat kuljum pereżempju. Il-kelma kuljum diġà tbeżżak naqra di toqgħod kif għamel xi nagħtlu kuljum. Għax kuljum fimni meta l-ikel ikun fih ammont kbar ta' zokkor, ma jagħmel l-ebda ġid. Il-zokkor huwa assoċjat direttament mal-waste. Direttament. Jiġifieri sabu li ċans kbir li inti tkun bloated, illi inti tkun minn fuqha minn zaqqek li anke tela ċertu xi ħadd zaqqek, ikollu relazzjoni pjuttost diretta ma' zokkor. Jiġifieri dik xi ħaġa number one. Number two, hemm ukoll ikel kiesaħ, illi huwa aħjar minn ikel ieħor. Ġifieri pereżempju l-famuż sorbet fih inqas kaloriji, inqas ħsara. Skemm ikun ħelu dak. Hello ma inqas periklu mill-ġela tradizzjonali. Again, issa mbagħad hemm skonx tipi ta' ħalib, hemm min jagħmellek il-ġelat bl-skimmed milk u bil-full fat milk. Da kollox jaffettwa xi ftit. Jiġifieri l-aħjar jaħassar nsibu aħna sistema taħdem magħna u ma nfittxux naħseb il-qofol huwa dan ta' magri, tara kemm induru fuq ikel u nagħmlu. U training, għax l-iktar nafsu fuq training. Huwa il-qofol għalfej qed nagħmel li qed nagħmel. Jekk jiena il-kontentizza ta' ħajti u dak il-ġelat, għandi problema naħseb. Il-kontentizza ta' ħajti għandha fil-verament tkun illi jiena ħossni vera komda bija nnifsi. Illi ħoss ġismi li qed jiffunzjona, li għandi bżonn niġri ġirja ġrejta biex nilħaq tal-linja. Jekk għandi bżonn inġorri x-xirja ġarrejta. Jekk ġew it-tfal u tfal ta' tfal u rid nerfagħhom erfajthom. Mhux illi jiena naf li b'dak li qed niekol u b'kemm minix qed niċċaqlaq. Qed nitfali nifsi l-baħar, qed nitfali nifsi ma sax nilbes l-rit, inħossni iktar għajjena, inħossni iktar batuta, ma jkollix enerġija, ma jkollix determinazzjoni, hemmhekk. Mhux dik hija l-vera pjaċir tal-ħajja jiena ma nafx. Tajjeb għan fl-opinjoni tiegħi ngħid kif inħossni jiena huwa kollox. Meta nqum marit, napprezza ħafna x'għandi. Ngħid taħseb parku kelli ngħixek ta' kuljum. Eżatt. Jiena nammira ħafna Mattias, pereżempju, iltqajt ma' grupp nisa jiena, tajjeb, illi mhumiex żgħar huma nisa tad-dar bħali, tajjeb u bħal ħafna, ġifieri, illi avvanzati fl-età u ħadd gost immens narhom waqt eżerċizzju, u qed ngħidlek ħadd gost narhom jagħmlu minn kollox il għaliex toħu pjaċir tara illi anke l-kelma tiegħek u ta' ħafna bħalek qiegħda tasal għand il-poplu tajjeb qed jaraw jippruvaw jagħmlu biex ħajjithom jgħixuha b'mod aħjar. Jiġifieri jiena qed ngħid hekk, jiġifieri l-eżerċizzju kemm importanti, nemmen ħafna l-eżerċizzju għandu jsir fil-grupp. Għaliex waħdek tibda taqta bil-mod ma tagħmel xejn, tajjeb, kważi qast tmur timxi, tajjeb. Jiġifieri l-eżerċizzju, tajjeb, biex inti llum ma semmejnih xejn, importanti nsemmu ftit. Importanti f'ħajjitna, tajjeb, jiġifieri m'hemmx età, m'hemmx ħin. Jekk nista' ntellfek naqra. Tellef.
iktar ma aħna kbirna fl-età, iktar ħanaraw bidla kbira, fl-ma sens. Mela, persuna li għadha żgħira. Dik forsi dik il-mami illi għadu kemm kellha l-ewwel baby. Ġisimha iva beda jinbidel ftit wara l-baby. Tajjeb. Persuna li għadha daqas biss kellha tfal. Inqas bidla kbira għax il-hormones għadhom pjuttost stabbli. Il-persuna l-oħra, persuna number 3, tajjeb, illi kibret forsi għaddit mill-menopawża, għaddit minn ċertu bidliet f'ħajjitha. Minnhom it-tlieta Margaret li ma taħseb inti. L-iktar waħda illi meta tibda tagħmel it-training tara l-aqwa bidliet. L-aħħar waħda x'għadek għamatta fil-bidu. Xift il-karti Ġifieri dik il-kelma, iva, iktar ma aħna nkunu kbar, iktar ma dejna minn bidliet. Kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Ara kemm sempliċi ċertu punt. Illi iktar ma ġismek qiegħed jgħaddiż minn fuqu, iktar qed jiddetorjera sa ċertu punt. ċertu fort qed imorru lura. It-training sabu illi qisu dak ċertu pulizija li ħajlek iqaf, tibqax nieżla, tibqax sejra lura, tajjeb iqaf hemm. It-training li jagħmellek ma jħallikx tkompli sejra lura, anzi jgħidlek tibda miexi tikka l-qudiem. Allura mhux tab xejn jkun hemm min pereżempju semmejtina l-grupp ta' nisa inti. Illi jisaqsuhom u ejja inti għandek 55. Laqas kont intik 40, kemm għadek tajba enerġetika, flessibbli, tajjeb. Għaliex? Għax mhux inti ġast kemm għandek età għalijot. Kif ġismek qed jiffunzjona, inti l-enerġija li qed tarmi, kif qiegħda, tajjeb, eċetera, eċetera, eċetera. U iva, iktar ma nikbru, bl-exercise iktar ħana naraw bidla drastika. Minnu kien għadu żgħir ħafna, diffiċli ta' jitrenja xew le, isek mid-dera biss. Għax hija żgħażagħ għandhom enerġetiċi fuq ruħhom. Iktar ma jgħaddi żmien, iktar għandna bżonn nagħmlu dak it-training. U kif qed tajt inti ta' ejja nfittxu gruppi illi bħalna qegħdin fl-istess ilma tagħna. Ma nipretendix illi jiena ħammur ġo xi ġim pereżempju partikolari illi da magħruf għal bodybuilders. Jew li magħruf għal mod tal-kelma mal-irġiel biss u ħanipretendi li ħadd ma jħares lejja għax ħajaraw differenti. Pereżempju ħajaraw klijenti mara għal mod tal-kelma ħajħarsu lej. Ma jekk issib ambjent li aktar komdu għalik. Ma jnot, anzi Matteo, l-aħħar 3 minuti forsi mhux ħadd tirrispondi għata. Dawk li jibdew dat tip ta' dieta jmorru għand nies professjonali jew hekk. Jekk ma jagħmlux eżerċizzju, vera jistgħu jitpaħbħu l-kelma? Tpaħbih? Itpaħbih, ejja ngħidlek itpaħbih. Eżatt, naħseb ta' fiktar minn nies Margaret illi jgħidulek aħjar ma m'għamilx xejn id-dieta ħi. Għax vera qed nilbes sizes iżgħar, imma wiċċ id-dendel. Ideja kollox impaħħa. Ġifieri biex da bid-dieta jiddendel jew? Mela, jiddendel għal raġuni. Illi jew tkun daqsxejn dieta estrema. Tkun dieta pereżempju nieqsa minn proteini. Li għamilta waħdek speċi. Ġifieri jista' jkun tkun għamilta waħdek u nexxiet lek ta'. Ġifieri anke dieti importanti nwassala. Sewwa. Ħafna nies jafu bejdu għax għandhom jagħmlu, imma ħadd ma jagħmilha full stop. Ġifieri nafu li għandna bżonn imorru nimxu, imma għandna bżonn dak ix-xaħat. Dik il-persuna, dak it-tim ta' nies illi qed jgħidilna x'ħan nagħmlu, kif ħan nagħmluhom. X'se nagħmlu meta waqajna, illi jiċċekkja kemm għamilna progress, illi qiegħed jagħmel li fejn għandna bżonnu batna email, batna SMS, ċempilnilu, xi jkun hemm bżonn. Daw affarijiet normali. Għax bħal kollox, kif tkellimna anke dakinhar, jekk inti għandek bżonn parir legali, il-parir legali mhux ħadd tqalleb fil-karti biex tara x'l-aħjar tagħmel, inti ħadd tieħu parir tal-avukat tiegħek. L-istess kunċett hawnhekk. Iva, jekk aħna ħanimxu għal rasna, iċ-ċans kbir huwa speċjalment jekk dik id-dieta ma jkunx fiha biżżejjed proteini illi ċertu masel il-muskulatura tiegħek trid tintilef. Mela inti bid-dieta tkun qed taħraq kemm il-masil, kemm ix-xaħam u kemm l-ilma. B'konsegwenza illi inti ġilda tiegħek tiġi qisha borża, illi qisha m'għandix iġġemma, m'għandix iżżomm, u allura ħajder kollox ishom dendel. Mela fġieħ il-bambin namlu għażliet għax il-ħajja kollha hija għażliet Margaret. Nażel hekk jew nażel hekk. F'kollox hekk. Namlu l-aħjar għażliet biex nevitaw il-frustrazzjoni kemm jista' jkun. Il-ħela ta' flus. Għax illi inti tgħid ħanipprova di issa ħanipprova di mhux kollha frustrazzjoni, mhux kollha ħela ta' flus, u ħela ta' enerġija, illi inti nħlejt tipprova sistemi li forsi anke aktar kisruk. Flok ma qbattu qed tisma' ħanieħu gwida professjonali ħalli nara jiena x'l-aħjar nagħmel għalija personali. Dik importanti dejjem. Matteo, sina se ngħidlek grazzi. Grazzi lilkom. Però ngħidlek grazzi wkoll pubblikament għal dak kollu li tagħmel ma dawk in-nies li tieħu ħsieb. Iva, sempliċement messaġġ kif qed jgħid Matteo sanka email tgħinek tajjeb. Grazzi immens u jibqa' hekk. Illa għaliex għadek żgħir, għad għandek ħafna x'toffri, tajjeb, u għad għandek ħafna xtajn għaw ħafna kif smajna l-lum telefonati u kol bweġat.
U sfortunatament, ħataqbel miegħi naħseb inti. Aħna malaj nittimbraw għax dik daqsxejn qawwi jew dak qawwi, tajjeb. Ikun hemm ħafna min illi wara qiegħda sew. Ejja noqdu kwieti, tajjeb għaliex ma tafx għandha dik il-persuna, ma tafx għandi jien, ma nafx għandek inti. Jiġifieri noqogħdu attenti ħafna minn dil-biċċa żgħira laħam milli għandna u ġew. Għax daqskemmi tajba tista' toqtol. Jien hekk ngħid, kelma tista' toqtlok u tbaxxi. Jiġifieri noqogħdu ħafna attenti u ma nittimbrawx u ma niġġudikawx. Tajjeb, kulħadd għandu l-istorja ta' ħajtu. Jien nappella waħda, l-iktar ħaġa sempliċi tista' tagħmel li dak li jkun liġi għall-għajnuna tiegħek tisimgħu. Eżatt. Anka jekk ma tiftaħx ħalqek, li tajdlu nifmek, li tajdlu qed nisma', dik diġà tajtu l-opportunità illi dak l-uġieħ jarmi nofsu. Ok. Xi ħaġa li inti Mattejos tagħmel tajjeb u bqamilha. Grazzi. Qed jgħidulna biex nifqu hawnhekk jekk għalejt niltaqgħu miegħek fil-ġimgħat li ġejjin. Jiena ngħidilkom se nifqu hawnhekk. Grazzi ħafna li kontu magħna, grazzi dawk kollha li pparteċipaw permezz tat-telefon. Nawguralkom il-weekend tajjeb, Happy Father's Day lil kulħadd tajjeb. Gawdu kemm tistgħu lill-ġenituri tagħkom. Grazzi Paul, grazzi Jurgen. Aħna jekk Alla jrid niltaqgħu nhar it-tnejn. Sa dan it-tant saħħit.